jiena kontent ħafna dan l-award, nixtieq ningrazzja l-coaches skola li ffutaw għalija, nixtieq ningrazzja l-isħab tat-team li għenuna ħafna u żgur li mnajrhom ma kontx nirbaħ dan l-award. Ovvjament it-team huwa li hemm sejħa ħaġa importanti u flimkien kellna staġun sabiħ ħafna. Irid ningrazzja ħafna lill-coaches li għenuni mhux biss din is-sena ma matul is-sin kollha li jgħinhom Birkirkara. U nixtieq ningrazzja ħafna l-ġenituri tiegħi tal-paċenza li jħeddu bija u tal-li dejjem għenuni f'kull mara għamilu.